Attivisti nazzjonalisti magħrufa l-appoġġ tagħhom lejn Adrian Delija ħarġu jfaħru lil Rosalind Borch-Knight wara li oħrajn mill-Laqda Repubblika ħarġu juru sodisfazzjon tagħhom li din irtirat il-kandidatura tagħha minn mal-Partit Nazzjonalista. Christoph Zweiger, attivist ta' Repubblika u li jippreżenta l-programmi online tal-istess grupp, uża Twitter biex jgħid li l-aħbar li Borch-Knight irtirat il-kandidatura tagħha żgur li ma kienx l-ar aħbar li ħarġet fl-aħħar jiem. Wara kiteb il-Kunsillier Slimis Anton De Bono, wieħed mill-attivisti favur Delija u li ma' oħrajn li semma kienu rtiraw mill-elezzjoni tal-Kumitati Sezzjonali ta' Bormla u ta' Taslima wara block vote kontrihom il-fazzjoni ta' Semi Busuttil li llum tiddetta x'għandu jagħmel Bernard Gregg. Anton De Bono kiteb li l-ex membri tal-Kumitat Sezzjonali ta' Bormla u ta' Taslima jixtuqu juru dispjaċir tagħhom mal-aħbar li Rosalind Borch-Knight irtirat il-kandidatura tagħha l-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Nazzjonalista. Fosti fħir lejn Borch-Knight dwar l-uffiċjal tal-partit li kienet mill-fazzjoni Delija, De Bono qal li kienet ġilditulhom għal-vot fil-Kunsill Ġenerali wara li dan tneħħilhom. Hawnhekk il-Kunsillier Nazzjonalista Slimis qal li l-vot kien itteħdilhom vilment. Ma' De Bono naqdu l-Kunsillier l-ieħor Slimis John Pillow u Tony Gallia b'dan tal-aħħar fil-bidu ta' din is-sena kienu wieħed minn dawk li fuq l-adba tad-Dar Ċentrali għalli kienu saru attakki fil-konfront ta' nazzjonalisti minn nazzjonalisti stess. Aħna li urtatna ftit u għalhekk qed nirtiraw hija li saru xi attakki li ma misshom saru. Dika weġġatna da xejn. Borch-Knight hi waħda minn sensiela ta' kandidati jew kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista li taħt it-tmexxija ta' Bernard Gregg jew riżenjaw jew nkella rtiraw il-kandidatura tagħhom. Borch-Knight kienet se toħroġ fuq id-9 u l-10 distrett minn fejn qed jittamaw li jmorru tajjeb ukoll Karol Akulina u Jason Azzopardi, żewġ deputati kontra Adrian Delija u mill-fazzjoni tal-Blue Heroes l-iktar qrib tar-Repubblika.